Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa il-Kanonku Edward Bella. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut il-mulej sejħinna u aħna l-qajna s-sejħa tiegħu biex niċċelebraw l-Ewkaristija li huwa mument ħanejtek l-iktar mument importanti fil-ħajja tagħna. Mhux hekk xemm importanti iżjed milli niġu niltaqgħu mal-mulej u rrid jiltaqa' magħna, jsemmalna kelmtu, jagħtina lilu nnifsu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu eżisħuti. F'dan tmiem il-ġimgħa il-Knisja tiċċelebra solennità importanti ħafna. It-Trinità Qaddisa ħadd warejt il-ħamsejn niċċelebraw il-misteru l-iktar ħanejtu hekk importanti tal-fidi tagħna mhux hekk. Alla fin-natura tiegħu stess, Alla wieħed fi tliet persuni. Aħna ma nemmnux fi tliet Allat, nemmnu f'Alla wieħed il-Missier li huwa Alla, Alla sħiħ, mhux biċċa minn Alla, l-Iben li huwa Alla, Alla sħiħ, mhux biċċa minn Alla, l-Ispiritu Santu li huwa Alla, Alla sħiħ u mhux biċċa minn Alla, għad li huma tlieta persuni, però mhux tliet Allat iżda Alla wieħed u x'hekk. Dan misteru ma nistgħux nifhmuh fit-totalità tiegħu, però niftakru li Alla mhux materja bħalna, Alla huwa spiritu. U Alla huwa spiritu ta' mħabba. Kif l-imħabba tressaq tnejn lejn xulxejn u tagħmilhom biex ngħidlek jixbħu lil xulxejn, fil-perfezzjoni tal-Alla tanti perfetta l-imħabba li it-tliet persuni l-għaqda tagħhom fil-perfezzjoni ta' Alla wieħed. Ejjew għalhekk nitħejjew ħanatu naduraw il dan il-misteru tat-Trinità Qaddisa f'din l-Ewkaristija billi fiskiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisejn kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. U kemm għandna xi nfaħruh l-Alla eżisħuti ta' kemm iħobbna. Alla tagħna hu mħabba. Infaħruh bil-qalb billi flimkien ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf tal-Alla, bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, Amen. Nitolbu. O Alla Missier, inti bat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-Qdusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari.
il-mulej u Alla li jader u jħen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mose qam filgħodu kmieni u tala fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u għajjat Jahwe, Jahwe, Alla li jader u jħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mose minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-ard, ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu ibsa. Aħfrinna ħżunitna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int, mulej, Alla ta' missirijietna. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek ismek, qaddis u msebbaħ. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfetla bissi. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Qari tat-tieni jittra ta' San Pawlu Apostol Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fema waħda, żommu wislim u Alla tal-imħabba wislim ikun magħkom. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa, il-qaddisin kollha iselmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Umu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu, li kien u li għad irid jiġi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilefx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, ma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemmenx huwa ġa ikkundannat għax ma jemmenx fl-isem tal-Iben il-waħdieni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna.
Eżis ħutu wieħed mill-istudji ta' żmienna biex ngħidu hekk interessanti ħafna bla dubju huwa l-arkeoloġija. L-arkeoloġija huwa kif il-bniedem ifittex f'dalijiet tal-bniedem tal-antik u minn dal-fdalijiet jitgħallem drawwiet u użanzi tal-bniedem fl-antik, ħanejdu hekk qabel l-istorja, qabel ma l-bniedem beda jikteb u xekk. Malta għal grazzja tal-għanna u xekk postijiet ta' importanza mondjali. Insemmu it-tempji megalitiċi, l-ġigantija u ħafna tempji oħrajn l-għanna u postijiet oħra ta' interess kbir u postijiet li għadhom jiġu skavati sal-lum. Interessanti ħafna minn dawn l-istudji u minn ħafna studji oħrajn l-istorja tal-bniedem jew il-preistorja qabel ma bdiet tinkiteb l-istorja minn dak li nsibu mill-arkeoloġija allura ma tistax kważi tifret il-bniedem minn xi forma ta' reliġjon. U x'hekk. Sa minn meta daħlet l-intelligenza ħanejdu hekk fil-bniedem, u l-bniedem ovvjament sa mill-bidu kien bniedem intelligenti u għalhekk beda jiżviluppa u jinbidel. Sa meta daħlet l-intelligenza l-bniedem beda jistaqsi. Mix-xejn ma jiġi xejn. Allura qed ikun hemm xi ħadd jew xi wħud u x'hekk li jagħmlu d-dinja u għamel lilu. Mhux hekk għax inkella ma tagħmilx sens, mix-xejn ma jiġi xejn. U ovvjament beda ifittex modi kif ifittex lil dan Alla jew Allat u jagħtihom qima. Ħafna drabi jeżisħuti iżda ma' modi forsi pożittivi kien hemm ukoll modi negattivi u negattivi ħafna li żviluppaw mal-bniedem fit-tfittxija tiegħu lejn Alla ħanejdu hekk, fil-qima tiegħu lejn Allat foloz. Pereżempju, l-ar fost l-ar kienu s-sagrifiċċji umani. Alla tagħna u xekk eżisħuti fl-imħabba infinita tiegħu ma rridx iħalli l-bniedem f'dan id-dlam. U Alla beda juri lilu nnifsu lill-bniedem. Infatti knaqbdu l-Bibbja f'idejna dik hi u xekk mill-istorja ta' Abraham fil-ktieb tal-Ġenesi il-qudiem hija ngħidula l-istorja tar-rivelazzjoni minn Alla li kien moħbi u beda juri lilu nnifsu fil-bniedem. U fil-Bibbja eżisħuti l-Bibbja tipprova twieġeb l-ikbar żewġ domandi li għandu l-bniedem. Li huma l-ikbar żewġ domandi? L-ewwel nett, Alla jeżisti? Alla minnu? U x'hekk, minnu dan Alla? Sewwa? U minnu l-bniedem, ovvjament, forsi mistoqsija importanti ħafna li titwieġeb il-Bibbja u kull reliġjon b'xi mod jew ieħor hija minnu l-bniedem. Għalhekk il-bniedem eżisħuti jgħaddi minn dik ngħidula r-reliġjon. Meta ngħidu reliġjon x'nifhmu? Mela t-tfittxija tal-bniedem lil Alla xi ħaġa li nagħmlu aħna. Il-bniedem jgħaddi mir-reliġjon għall-fidi. Il-fidi x'inhi? Il-fidi hija Alla li jfittex il-bniedem. Alla li juri lilu nnifsu lill-bniedem. U jrid jidħol f'relazzjoni mal-bniedem, relazzjoni ta' mħabba għax iħobbu. Fir-reliġjonijiet l-antiki allura ħanejdu hekk kollha kemm huma, il-bniedem jinterpreta fenomeni naturali, terremoti, maltempati, bħala li l-allat huma rrabjati u jibdi joħloq riti u sagrifiċċji biex jikkalma l dawn l-allat. Qisu jrid jixtrihom biex ngħidu hekk. Mhux hekk imma jurina li huwa Alla l-veru. Innu tajtux qalilna fl-ewwel qari tal-lum kemm hu sabiħ. Fuq is-Sinaj Alla jirrevela l-identità tiegħu lil Mosè. U x'jgħidlu ara x'qallu? Jahweh, Alla li jader u jħenn, tqejl biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Kemm hu sabiħ, eżisħuti dan l-isem ta' Alla. Mhuwiex bħal l-allat l-oħra li tixtrihom u x'hekk. Imma Alla tagħna huwa li jħobb, jader u jħenn. Infatti Mosè jgħidlu ikollok ħniena mela minn dal-poplu tiegħek, poplu midneb hekk jgħidlu Mosè. Però bla dubju eżisħuti r-rivelazzjoni tilħaq il-milja tagħha f'Ġesu. Min jista' jurina minnu Alla? Ħlief l-iben tiegħu. Ħlief Alla stess allura magħmu l-bniedem għalina. Min jista' jurina minnu l-bniedem iżjed minn Alla li ħalqu u x'hekk. Li jagħżel li jsir wieħed minna. Ġesu Alla magħmu l-bniedem għalina u x'hekk it-tieni persuna tas-Santisma Trinità. Fil-bidu hekk kedna
Alla huwa il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. L-Iben kien mibgħut minn Alla u bħala bniedem ħa l-isem ta' Ġesu. U x'hekk minna l-Iben huwa t-tieni persuna tas-Santisma Trinità u x'hekk li ħa l-isem ta' Ġesu għalina. Ma tistax ma tiqafx u taħseb eżisħut u tistaġeb quddiem dak li mbagħad qalilna Ġesu u x'hekk. Mose ħanejdulu hekk tal-Patt il-ġdid dwar Alla isimgħu ftejt. Sentenza li biex ngħidlek għandna nitalmuha bl-amment għax sabiħa wisq. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Mhux hekk, ikompli jgħidilna Alla ma jridx l-ebda bniedem li jintilef. Alla jrid li l-bniedem isalva u għalhekk tagħna lill-Ibnu stess. Mela mhuwiex il-bniedem li jrid jagħti xi ħaġa lil Alla żħutita biex jakkwista il-favuri tiegħu. Iżda huwa Alla li l-bniedem mhux biss ħalqu, mhux biss taħ id-dinja b'kull ma fija, imma saħansitra taħ l-aktar ħaġa għażiża għalih lill-Ibnu stess u x'hekk eżisħuti. Allura x'għandna nagħmlu aħna? Bistaġib quddiem dan Alla li jħobbna, x'għandna nagħmlu? Il-fidi tagħna eżisħuti mhijiex setta regoli ta' tentazzjoni kbira ħafna li naqgħu fija ħafna drabi anke aħna li nemmnu ta' li nirrendu l-fidi tagħna setta regoli. Mela biex inkun nisrani, irrid nagħmel hekk u hekk u x'hekk u nevita hekk u hekk u nkun nisrani tajjeb. L-ikbar żball inkunu neħħejna mill-fidi tagħna l-iktar ħaġa importanti li l-imħabba. Infatti fiċ-ċentru tal-fidi tagħna m'hemmx liġi, imma hemm persuna, hemm Ġesu u x'hekk hemm il-persuna ta' Ġesu. Min jemmen fih għalilna Ġesu stess ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemmenx huwa ġa ikkundannat għax ma jemmenx fl-isem tal-Iben il-waħdieni ta' Alla. Mela fit-Testament il-Qadim iċ-ċentru tiegħu hemm liġi, fit-Testament il-Ġdid fil-fidi tagħna fil-qalba tagħha hemm bil-persuna ta' Ġesu. U aħna il-fidi tagħna tfisser kemm naċċetta lil Ġesu f'ħajti jew le, kemm naċċetta lil Ġesu f'ħajti jew le. L-esperjenza tal-fidi tagħna eżisħuti hija relazzjoni ta' mħabba ma' Alla li hu imħabba. U x'hekk, infatti San Pawl illum fit-tiena qari x'qalilna. Ara x'għandna nagħmlu bħala nsara, ifirħu. Ħabirku għal perfezzjoni. Isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, żommu sliem, u Alla tal-mħabba u s-sliem ikun magħkom. Jgħidilna in-nisrani jekk iħalli l-Alla jidħol ħajtu, ikollu ta' bilħaq il-paċi f'qalbu, jkun mimli bil-ferħ u x'hekk. Mela ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni u l-qdusija. Jew inkella fi kliem iktar sempliċi, fittxu li ssiru tixbħu lil Ġesu qed jgħidilna. Isimgħu milli wieħed jgħidilkom, isimgħu mill-kelma tiegħu. Kif issir tiġbaħ il-Ġesu? Milli tisma' l-kelma tiegħu, eżisħuti. Dik il-Bibja, dak il-Vanġelu. Kemm ta' bilħaq huwa importanti f'ħajjitna. Sar iktar importanti l-mobile mill-kelma tal-eżisħuti, kemm għandna bżonn dik il-Bibja naqlewha minn posta, nidraw naqrawha nfittxu gruppi li jgħinuha nifhmuha sew, kodba li jgħinuna. U x'hekk isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, tħallux il-firdiet u l-ġlied jimbtu bejnietkom, żommu sliem il-paċi u Alla tal-imħabba u s-sliem ikun magħkom mhux hekk jgħidilna. In-nisrani awtentiku eżisħuti huwa dak li jfittex li jsir jiġbaħ lil Ġesu billi jisma' l-kelma tiegħu u jgħixha faqda u l-paċi ma' kulħadd. Illum eżisħuti qed niċċelebraw is-solennità tat-Trinità Qaddisa u x'hekk Alla wieħed fi 3 persuni. X'għandu x'jaqsam ma' dan kollu li qed ngħidu? Għandu x'jaqsam ħafna anzi. Fil-qalba ta' dak kollu li ngħidu hemm il-misteru tat-Trinità. Alla li mhux iħobbna, Alla li hu imħabba. Tafu x'jiġifieri jew x'differenza hemm bejn Alla jħobb u Alla hu imħabba. Meta tgħid xi ħadd iħobb, ifisser xi ħadd li jażel iħobb u jista' jażel li ma jħobbx. Alla l-essenza tiegħu jimħabba, allura Alla ma jistax ma jħobbx. Jekk f'xi ħaġa li qed jitlob minnek Alla ma tarax li mħabba, xi ħaġa mis-sew, x'aktarx maħniex nifhmu aħna lil Alla sew u x'hekk eżisħuti. Allura Allu imħabba. Kemm jagħmel sens dak kollu li ngħidu dwar Alla. X'in niftakru
li aħna u dak kollu jeżisti, aħna prodott, aħna ħriġna minn dak li tant iħobbna u xek li tagħna kollox. Għax huwa Alla imħabba, Alla Trinità, komunità ta' mħabba fl-imħabba perfetta tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U Alla tagħna, Missier, Iben u Spiritu Santu. Illum u f'kull jum ta' ħajjitna aħna nixtiequ nadurawk u nħobbuk. Imlilna qalbna bik. U għax mingħajrek ma aħna xejn. Ħadd kull imħabba infinita tiegħek li tmantnina u tmexxina fil-ħajja tagħna biex hekk ġurnata waħda nkunu nistgħu nħadnuk u nitħadnu minnek għal dejjem fl-imħabba. Amen. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa u nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi tagħna, riflessenza tagħha, il-kredu dak li hemm tal-fidi tagħna fil-Missier, fl-Iben u fl-Ispiritu Santu. Ngħidu flimkien, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja għax bil-mamudija aħna sirna tempju ta' Trinità qaddisa nistqarru u flimkien ngħidu fej kien qiegħdu it-tama tagħna flimkien fej kien qiegħdu Missier Qaddis. Ġeddet id-don tal-Ispiritu fuq il-Knisja l-arusa ta' ibnek sabiex tkompli tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek fid-dinja nitolbu fej kien qiegħdu it-tama tagħna. Għamel il-popli u l-mexxejja kollha tad-dinja jagħtu widen għall-verità ta' ibnek u t-tnebbieħ tal-Ispiritu fihom nitolbu fejkmu inqiegħdu it-tama tagħna. Għati sem mill-imħabba tiegħek ta' Alla lill-familji u l-komunitajiet tagħna nitolbu fejk inqiegħdu għamel li fuq l-eżempju ta' Omna Marija inkunu kapaċi ninsġu bħajjitna innu tarat il-ħajr għal ħwejjeġ kbar li jinti twettaq magħna u fina nitolbu fejk inqiegħdu t-tama tagħna. Iżħuti ma' quddiem magħna għandna ħafna persuni permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali minn qalbna nsellmulkom eżis ħutna morda, anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali u intkom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli nitolbu ħafna għalikom biex fil-ħidma tagħkom fil-persuna vulnerabbli taraw lil Ġesu stess u tħossukom li dak li qed tagħmlu magħhom qed tagħmluh ma' Ġesu. Nitolbu wkoll għal dawk li ħafna li jitolbuna nitolbu għalihom u nitolbu wkoll iżis ħuti għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna. Dawn it-talb li semmejn huma importanti, però l-iktar talba importanti mhux dawn li qrajt jien. Hija dik it-talba li kull wieħed minna għandu f'qalbu. Il-Mulej jaf x'hemm f'qalbna, ejjew noffruwielu b'fiduċja u b'imħabba konvinti li Alla huwa missierna li jħobbna b'imħabba bla tarf, inresqulu t-talba personali tagħna. Inroddulek ħajr Mulej għal ħolqien, għal fidwa
u għall-grazzja tiegħek. U wassal dan kollu għall-milja tiegħu fina u kull imkien. Bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdieni u mal-Ispiritu Santu. Int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma għax fit-tlet persuni in-naturi l-istess waħda. Għax dak li int għarrafna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispiritu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw tlet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxejn u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, u ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi raddlek il-ħajr, bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna u nagħmlu dan, b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddejs. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-martri glorjużi tiegħek, ma' San Karlu l-Wanga u sħabu fil-festa tagħhom illum u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader mis-Sir Ħanejn lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna l-mejtejn, mo speċjali l-lum nitolbu għal benefatturi kollha ta' dan is-santwarju u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu siedna li bih intfawwar id-dinja kull ġejt. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti jekk kalluha mħabba, kull fejn hemm l-imħabba vera, l-imħabba awtentika, hemm Alla. U allura kemm għandna nistinkaw biex fl-ambjenti tagħna ma jkunx hemm ġlied, ma jkunx hemm firdiet, ma jkunx hemm min iwaġġa bi kliemu jew b'emilu, ma jkunx hemm min ipatti jew ma jitlobx maħfra meta jonqos il xi ħadd. Ma fl-ambjenti tagħna, fil-familji tagħna, jella jkun hemm Alla li jġib il-paċi, li jġib ir-rispett, li jġib l-imħabba, li jġib il-maħfra lil xulxejn. Ejjew ngħidu dit-talba tant sabiħa li għallimna Ġesu, it-talba li tgħallimna nħobbu. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fija, inti rid tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Jiena ta' xewqaq. Ġesu, jiena nemmen li jinti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq niltaqik ġewwa fuq. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, ilma tal-kussat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, la tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek ilqani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek niġu nfaħrek għal kemm twila l-eternità hekk ikun. Mulej, għamilni strument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba, fejn hemm il-ħtija ħallini nferex il-maħfra, fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi, fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama, fejn hemm id-dlam ħallini nkembes id-dawl, fejn hemm in-niket ħallini nxerret il-ferħ. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierka l-kbierhom Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-Immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġinu Om, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla l-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ejjew iżisħut inselmu li t-Trinità qaddisa nqumu bil-wieqfa, infakkalkom kull meta insemmu l-isem tat-Trinità kemm tkun ħaġa sabiħa li mbaxxu rasna. Mosè kif rajna mtett mal-art hekk quddiem Alla jqim l-Alla. Aħna għalmenu mbaxxu rasna quddiem dan Alla tant kbejjer u li tant resaq lejna, ngħidu bil-qalb. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
Mulej Alla tagħna, qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu siedna. Għandna xi avviżi inħeġġukom sabiex illum takkwistaw il-biljetti għal barbecue li l-Helpers tas-Santwarju qed jorganizzaw nhar it-tlieta li ġej 6 ta' Ġunju fis-7:30 ta' filgħaxija quddiem is-sala tas-Santwarju taħt it-Suntier. Fil-każ ta' maltemp isir kollox fis-sala. Dan kollu qed isir biex inġabru l-fondi għal bini tad-dar tal-irtieri. Il-biljetti jinkisbu mill-ħanut tas-Santwarju jew mingħand il-Helpers. Inħeġġukom ukoll li kull minnu f'saħħtu biex għada l-ħadd 4 ta' Ġunju imur jagħti d-demm li huwa tant bżonn jos bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-lejla u tmiem il-ġimgħa tajjeb lilkom ilkoll. Risa il-lejl mulejja